Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-problemi tan-nies ma jispiċċawx fis-sajf u għalhekk il-Parlament għandu jibqa' miftuħ għax qal li għall-kontra tal-Gvern il-poplu huwa priorità għall-Partit Nazzjonalista. Intervistat fuq Net Television, Kap Nazzjonalista rrefera għal liġi l-ġdida ta' saħħa u s-sigurtà fil-post tax-xogħol li ħajressaq il-Gvern fil-Parlament u argumenta li l-Gvern messu ilu li ħadem fuqha wara tlestiet l-inkjesta ta' Jean Paul Sofija. Dr. Grech qal li minkejja il-Gvern abbar il-pajjiż b'10 biljun euro dejn, il-Kummissarju tal-Films nefaq €900,000 għal filmat ta' 10 minuti. Il-menta illi il-Gvern qed jonfoq il-flus bla doċċ waqt illi jgħid li m'għandux flus sabiex xejn l-artisti lokali fl-industrija tal-films. Dr. Grech qal il-Ministru għat-Turiżmu m'għandux l-awtorità morali li jieħu azzjoni kontra l-Kummissarju tal-Films u staqsa x'għamel il-Ministru għall-Finanzi li qal kompla japprova dawn il-flus. Qal li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jassigura li l-Kummissjoni tal-Films titmexxa minn nies kompetenti, jara fit-talent lokali u jsostni produtturi lokali. Dr. Grech kellem dwar l-ambjent u qal li iktar minn sena ilu l-Oppożizzjoni ppreżentat liġi sabiex l-ambjent isir dritt fundamentali fil-Kostituzzjoni. Qal li l-Gvern għaddu jirreżisti din il-liġi għax qal li għalih l-ambjent mhuwiex priorità. Irrefera wkoll għal multi li ħarġet l-Awtorità għall-Ambjent u qal li nofshom inħarġu kontra l-Gvern. Il-Kap Nazzjonalista qal li il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jassigura li mhux biss jinħolqu spazji miftuħa ġodda iżda jindokra dawk eżistenti. Dr. Grech qal li mhuwiex minnu li l-Partit Nazzjonalista tifittex personalment lil Dr. Chris Fearn biex irott lura €400 miljun tal-isptarijiet. Spjega li l-kawża tal-Partit Nazzjonalista qed titlob l-Avukat tal-Istat għandu jirkupra dawn il-flus. Dr. Grech semma li fil-ġurnali ħarġet storja li ntefqu iktar minn €6 miljun minn flus il-poplu bissar dak li sejjaħ frame up fuq Chris Fearn. Għal il-Prim Ministru ingħalaq ftori tal-lavorju u se jibqa' għaddej bl-istess ritmu minkejja il-poplu taħt biża fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Dr. Grech qal il-pajjiż jeħtieġ li jibda paġna ġdida u l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex b'umiltà ikompli jikkonvinċi lin-nies li l-pajjiż jeħtieġ gvern ġdid nazzjonalista.